Aktar sħab soċjali laqgħu b'sodisfazzjon il-budget għas-sena d-dieħla imħabbar it-tnejn li għadda mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u faħru l-impenn tal-Gvern li għal sen oħra se jkun qed jieħu fuq l-impatt taż-żieda internazzjonali fil-prezzijiet tal-enerġija u ċ-ċereali. Dan se jagħmlu bajnuna li s-sena d-dieħla se tammonta għal aktar minn 600 miljun euro. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għal lukandi u ristoranti l-MHRA Tony Zara qal li l-akbar tħassib tal-assoċjazzjoni kienu il-kontijiet tal-enerġija minħabba dak li qed jiġri madwar id-dinja huwa innota b'sodisfazzjon li l-kontijiet tal-enerġija mhux se jiżdiedu. Il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma mhuwiex se jirtilgħu. L-enerġija se tibqa' kif hija bħalissa u dan kien inkwiet kbir għalina għax meta rajna f'pajjiżi oħra x'ġara fejn jidħol l-enerġija ikkonsidrajna li jekk jiġri hekk Malta jkollna problemi serji. Is-Segretarju tal-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering Clays, Matthew Patch, laqa tajjeb il-miżura tal-Gvern dwar is-settur tal-enerġija. Bar konsern tagħna meta ħarsu lejn pajjiżi oħrajn kienet l-impatt li seta' jkollna l-enerġija u l-gass fuq l-istabbilimenti tagħna. Ġifieri meta ħarsu lejn pajjiżi oħrajn bħall-Italja u l-Ingilterra nominalment fejn dal-kontijiet ta' dawl gass u dawl irdupjaw iktar. Kienet ta' concern kbir, allura l-fatt li ġew sussidjati jiġifieri kien ta' serħan il-moħħ kbir għas-settur tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija Joe Muscat semma li l-għajnuna fil-qasam tal-enerġija se tkun qed iwieżen kemm lill-familji kif ukoll lin-negozji. Ovvjament huma miżuri li ser jassistu mhux biss lill-familji Maltin u Awċin imma ser ikomplu diversi businesses għaddejjin għax il-komplement żgur li kienu jiffaċċjaw problemi ser jissimi minħabba dawn iż-żidiet fil-għoli tal-ħajja. Il-President tal-Kamra tan-Negozji Żaru Medji Paul Abela qal li l-baġit għas-sena d-dieħla huwa tajjeb minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent. Kieku il-Gvern ma tax is-sussidju tal-elettriku u tal-gass u tal-din ma kienx ikun possibbli li jsir dal-baġit u aħna ovvjament fis-sitwazzjoni li naħsbu li da baġit huwa l-baġit tajjeb. Minnatijaw il-President tal-Union tal-Allima l-MUT Marco Bonnici semma li fil-qasam edukattiv hemm prospetti sbieħ permezz tad-diskussjoni dwar il-ftehim kollettiv. Ftehim kollettiv huwa ċentrali. Aħna ovvjament la darba ħanibdew ninnegozjaw ftehim ġdid, ħanaraw titjib ovvjament fil-kundizzjonijiet tax-xogħol u s-salarji u naħseb dik hija l-qofol tal-ħidma tagħna. Jekk ħajkonna ovvjament korp ta' edukaturi li huma kuntenti, ħajkonna studenti kuntenti u ġenituri kuntenti u dak huwa dejjem lan tagħna. Marco Bonnici semma wkoll il-laptop xej li se jingħata lill-istudenti tas-7 sena u anke il-bini tal-iskejjel.